Il-maltempata li laqtet lill-Gżejjer Maltin ftit tal-ġimgħat ilu ħallit l-impatt tagħha fuq l-istituzzjoni edukattiva l-Emcast fil-Mosta. L-Istitut tal-Arti Kreattiva ġarrab ħsarat li rrikjedew xogħol ta' żeba', kisi, żbir u qtuħ ta' siġar kellu bżonn isir ukoll bini ta' ħitan esterni li ntlaqtu mill-maltemp. Il-prinċipal tal-Emcast il-Professur James Kalleja għal ma dan l-istazzjon li x-xogħol kollu mistenni jkun lest x'għall-ġimgħa d-dieħla. Ix-xogħol kważi tlesta. Jiġifieri m'għandniex klassijiet illi ma jistgħux jintużaw, m'għandniex kuruturi illi ma jistgħux jintużaw. U fi bnadi oħra tal-Emcast ix-xogħol għadu għaddej għax il-ħsara ma kienx ftit, però it-tim li għandna bħalissa qiegħed jaħdem qatih biex sal-ġimgħa li ġejja kull xogħol ta' manutenzjoni li għandu x'jaqsam mal-maltemp tal-ġimgħa li għaddiet ikun sar kollu. Il-Professur Kalleja żied li l-ħidma fl-Emcast ma tieqaf qatt. Fil-fatt, mill-2014 sal-lum l-Emcast qal fuq minn 100 miljun euro f'fondi Ewropej biex inbnew diversi binjiet li minnhom qed igawdu l-istudenti u l-impjegati tal-kulleġġ. Huwa qal ukoll li bħalissa qed jiġu żviluppati 3 binjiet prinċipali b'valur ta' 32 miljun euro. L-Istitut tal-ICT, l-Istitut tal-Inġinerija u Trasport u binja oħra li se tilqa' riżorsi akademiċi. Id-direttur Dr. Martina Caruana tkellmet dwar l-informazzjoni li ngħatat lill-istudenti waqt Open Day fil-kulleġġ permezz ta' workshops u attivitajiet interattivi. Kenna wkoll inizjattivi min-naħa tal-istudenti tagħna stess fejn għamlu wkoll fundraising activities għal proġetti tagħhom għal festival li ġej fl-aħħar tas-sena u wkoll setgħu juru l-xogħlijiet tagħhom u jesprimu ruħhom anke b'dan il-mod u juru l-pubbliku ġenerali l-tip ta' xogħol li jsir hawnhekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.